Għall-ewwel darba il-pubbliku se jkollu l-opportunità li jkollu kopja ta' wħud mill-illustrazzjonijiet kollha li jagħmel Oliver Frigieri tul il-karriera twila tiegħu. Dan hekk kif fl-aħħar ta' Novembru se jkun għal bejgħ il-ktieb Oliver Frigieri Sketches and Poems. Ktieb li jiġbor fih 48 mill-illustrazzjonijiet li pinġa Oliver matul ħajtu. Interessanti l-fatt li l-ewwel imħabba ta' Oliver kienet lejn l-arti ta' tpinġija u mhux kif jafuh ħafna lejn il-kitba. Namra li eventwalment kibret matul is-snin. Oliver Frigieri huwa l-aktar awtur magħruf li ppubblika kotba fil-letteratura Maltija wara Dunkar Bsajla. Il-kotba ta' Frigieri ġew ippubblikati f'diversi lingwi fosthom bl-Ingliż, il-Franċiż, it-Taljan, il-Ġermaniż u ħafna oħrajn. Dan il-ktieb jinkludi l-ewwel pubblikazzjoni ta' abbozzi dettaljati tiegħu fuq il-karta ippreżentati bil-poeżija tiegħu u proża kemm bl-Ingliż kif ukoll bil-Malti. Oliver offra dawn it-48 biċċa ta' xogħol oriġinali tiegħu fuq il-karta lil professur Victor Grech fl-għajnuna ta' inizjattivi ta' karità għal tfal imwilda b'mart tal-qalb konġenitali. Il-ktieb jinvolvi sketches ta' Oliver Frigieri, perjati, meċċati ma' poeżiji tiegħu u ma' dal-sketches qabbilna wkoll pinġija tiegħu ta' tiegħi u sketch jew drawing ta' Richard England u biċċa text ukoll ta' Arthur Lyon Dahl. Environmentalist. Victor Grech ispjegana it-tema ta' dan il-ktieb. Il-ktieb huwa fundraiser għal NGOs li nissapportjaw aħna Beating Hearts Malta, Save and Support Trust, kitbu fih ukoll xi academics li jafu lil Oliver sew, hemm ukoll entry mit-tifla ta' Oliver. Għandu jkun ktieb sabiħ, b'disa chapters fuq disa suġġetti. Min-naħa tiegħu il-professur Oliver Frigieri jitkellem magħna dwar dawn l-sketches. Jiena għamilthom f'raqgħat ta' kumitati fejn ma kont li hemm kolli xejn. Però jidher li noġbu u ħafna darbu għamri. U dik kienet storja kollha ma. Dejjem kont inħasses m'għandix pretenzjoni ta' xejn. Ma jidher li noġbu, allura kellna nibdew nkomplu. L-idea li dawn l-sketches ikunu pubblikati kienet ta' Leo Hogg. Darba minnhom rajtu qed jagħmel dawn l-sketches u beda joħroġ ħafna minn dawn l-sketches mill-kxaxen kollha u għalhekk qed ħanamlu xi ħaġa bihom. Konna sa nagħmlu esibizzjoni imma mbagħad kont qed inkellem lill-professur Grech u iddeċida li jagħmel dan il-ktieb u speċjalment fuq għal xi ħaġa li hija saġib il-ġid lill-pazjenti bil-congenital heart disease kienet xi ħaġa li Oliver ħagost ħafna biha. Għall-ewwel darba f'dan il-ktieb naraw li Oliver ma limitax ix-xogħol tiegħu għal-letteratura biss, iżda jinkludi wkoll xbijat dimensjonali tal-arti tiegħu.